għandu jkollu l-istess opportunitajiet. U xinu l-ikbar politika tal-gwaljanza li qatt jista' jkollok? L-edukazzjoni. Li jinti tara il-tfal fuq il-bankijiet tal-iskola, irrespettivament min huma il-ġenituri tagħhom, irrespettivament kemm jaqla' flus missierhom jew omhom, irrespettivament jekk għandhomx missier jew omm, dawk it-tfal bil-qiegħda ħdejn xulxin fuq il-bank tal-iskola għandhom ikollhom l-istess ċans li jkunu suċċess fajjin. Illi min jaħseb illi dan il-pajjiż issa daqsmu nazzjonalisti u laburisti, North u South, Senjur u Fqir, aħna mhux ħanħalluh ngħidulu dan il-pajjiż huwa pajjiż wieħed, pajjiż magħqud, pajjiż li mhux ħajinfired, pajjiż li qed iħobb mhux jobod.